Fil-fatt kif qed taraw Pjazza San Ġorġ. Pjazza San Ġorġ se jiġri hawnhekk. Hawnhekk hawn varjetà ta' affarijiet, hawn ġiex proġetti, wieħed jismu Pjazza Pazza u l-Orġ Gantija. Pjazza Pazza. Pazza, għax ħanġennu għal-pjazza. Għax ħatibda tara affarijiet ħarġin minn kull imkien. 523 mużiċist se jdoqqu din l-edizzjoni tan-Notte Bjanka. La Mario, hawnhekk qegħdin taħt il-belt, laqas nista' nemmen li mhix opportunità li qiegħda taħt il-belt. Fil-fatt dan huwa s-sotterran tal-Berġa ta' Kastilja u minn hawnhekk hawn passaġġ u għada se jkun miftuħ għal-Notte Bjanka li minn hawn tista' tmur il-Berġa tal-Italja. Taqsam it-triq ġifieri tad-dir taħt ġifieri meta bniedem jara din il-wirja li se jkun hawn jista' flok jitla' fit-triq u jmur il-Berġa tal-Italja se jgħaddi minn taħt il-triq tal-belt u jmur il-Berġa tal-Italja. Nemmen u tħallna minn Kastilja. Żgur, tibda minn Kastilja u tmur għall-Berġa tal-Italja. U fidejk x'għandek, Mario? Dan huwa wieħed mid-dokumenti li se jkunu esebiti għall-ewwel darba se jkun hawn l-erba' iktar dokumenti importanti f'pajjiżna. Ġifieri d-dokument ta' Malta saret indipendenti, dan id-dokument ta' Malta saret Repubblika, għandek il-firma tal-Periddu minn Komintov, għandek imbagħad il-dokument ta' meta Malta meta spiċċat il-bażi Ingliża f'Malta l-31 ta' Marzu u d-dokument li kien ġie ffirmat ġewwa Ateni fejn għandek imbagħad meta Malta daħlet fl-Unjoni Ewropea. Wow. Una raccomanda.